Nuqqas ta' governanza tajba, iż-żieda fil-popolazzjoni, l-inflazzjoni u l-livell għoli ta' korruzzjoni. Dawn huma uħud mill-kwistjonijiet li qed iħassbu lin-negozji ta' pajjiżna. Skont l-istħarriġ li sar mill-Kamra tal-Intrapriżi żaru medji, kollaborazzjoni mal-Misko, sfidi li qed jibqgħu jippersistu għax mhux jittieħdu bis-serjetà u li għalhekk qed jaffettwaw ukoll il-kwalità tal-ħajja tal-poplu kollu. Tippersisti l-ixju tal-inflazzjoni, però mbagħad meta jħarsu lejn Malta iktar milli lejn in-negozju tagħhom jaraw problemi relatata pereżempju ma' governanza tajba, problemi relatati mal-istrateġija lejn fejn sejra Malta. Fil-fatt din hija riflessa wkoll meta nsaqsu n-negozji jekk jaħsbux li Malta sejra f'direzzjoni tajba, li fil-fatt il-maġġor parti assoluta din jgħidu li jħossu li Malta mhix sejra fid-direzzjoni tajba, qegħdin iħossu li m'għandhomx aptit li huma jinvestu. Dan is-survey li sar bejn it-19 u 30 ta' April juri kif 33% tan-negozji jemmnu li pajjiżna għandu nuqqas ta' governanza tajba u 31% qed jgħidu li Malta għandha popolazzjoni li kibret bla pjan. 30% tan-negozji qalu li l-gvern għandu jagħmel xi ħaġa biex jindirizza l-inflazzjoni minkejja li l-iskema stabbiltà kienet ilha li daħlet fis-seħħ iktar minn 3 xhur fi żmien li sar dan is-survey. Apparti minn hekk 26% tan-negozji jixtiequ li l-gvern jindirizza l-problema serja tal-korruzzjoni. Fejn jidħol l-inċertezza u t-termojl politiku qegħdin narawha xi ħaġa li saret ta' kuljum kważi sfortunatament, ġifieri kull ġimgħa joħroġ bad news fuq dan il-front u allura mhux sorpriża li s-survey regolarment jihhighlightja issues ta' governanza li mhijiex tajba, issues ta' korruzzjoni li dejjem ikunu fil-quċċata tal-problemi. Ovvjament avolja s-survey ma jinkludix li ġara fl-aħħar ġimagħtej li huma affarijiet serji ħafna u tankwit ħafna nazzjonali u kif in-nies minn barra jħarsu lejn Malta, xorta qegħdin naraw li qed jiġu highlightjati, ġifieri wieħed jista' jassumi li kieku daw ġew integrati wkoll bħala perjodu kienu jkunu highlightjati iktar. Persentaġġ ieħor li qed ikompli jikber huwa dak ta' negozji li jaħsbu li 12 il-xahar li ġejjin mhux se jkun perjodu tajjeb biex jinvestu. Intant waqt il-konferenza li fiha ġew preżentati dawn ir-riżultati, tkellem ukoll Filip Fenek li spjega kif it-turiżmu kiber wisq malajr u għalhekk wasal f'punt fejn ma jistax ikompli jikber b'din ir-rata u spjega kif bħalissa qegħdin f'punt kruċjali, speċjalment fejn tidħol l-infrastruttura.